Storieti hai bliet kważi s-snin ilu. Bliet għan s-snin ma nifraħx. Kellin jaff mxol. Mħax laqqas s-saxħan imxie ma kellin. Huwa r-rizultat għalu s-sibt li għandi kanser. Eliksi għajdilna kemm jibsa meta tkun marit. U meta ma jkollokx il-ħadd fajtek. Tela jibsi iktar meta tkun waħdek. L-ħares ma s-sibx għajnuna. Kom jom jċesfan, jena rrotti s-salib, najlu mwle għajni. Kollu ġnamel wahdi. Mwle l-isptar wahdi. T-mur għaddem, t-mur għanti professu jibbata kaj pimli. Gberde wahdek. Xim fl-ħad s-sena. Jaddu kolta. Għaxaw, ġurnata tal-sena. Alex jitlob ħafna. Najlu t-għatħallinu għahdi. Għax uħadek jibsa. Taċ bosir iġi s-saxħa. L-ugura hu. Tlabu dik s-saxħa. Għax kera fil-li kun ta' ma jkollox. Fil-li ma jkollok s-saxħa ta' ma jxej. Ifiri jak il-nismu jgħatu xie flus. Għajkonna problema għoddim. Eħtix li jgħatu i flus il-nis. Mill-li jistaw, waħat mill-li jistaw.